Żagħżugħ ta' 25 sena mill-imsida nżamm arrestat wara li ammetta li wettaq ta' serqiet fil-Belt u l-Furjana u ħsarat volontarji. L-akkużat tressaq il-qorti dalgħodu quddiem il-Maġistrat Monika Vella. Il-prosekuzzjoni spjegat kif fis-6 ta' Lulju l-akkużat kisser u seraq flus minn kaxxi ta' donazzjonijiet mill-Knisja tal-Karmnu fil-Belt. Fl-istess lejl seraq ukoll minn kafetterija fil-Belt u minn kaxxa ta' donazzjonijiet fil-Furjana. Huwa wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti laqgħet it-talba li jsir rapport ta' qabel tingħata sentenza u sa dan it-tant Żagħżugħ se jibqa' miżmum taħt arrest. Marokkin ta' 43 sena baqa' jinżamm arrestat wara li ġie mixli b'pussess u traffikar ta' droga. Mal-waslet jaw f'Malta l-erba minn Sevilla uffiċjal ta' dwana sabulu kilo u 700 gramma kannabis fil-bagalja. Fil-qorti huwa wieġeb mhux ħati u qal li m'għandux indirizz fiss f'Malta. F'dan l-istadju ma saritx talba għal ħelsien mill-arrest. Serba ta' 50 sena li toqgħod li Klien tpoġġiet fuq ordni ta' probation u ordni ta' trattament għal sentejn wara li ammettiet li wettqet żewġ serqiet. L-ewwel serqa seħħet fis-27 ta' April minn ħanut fin-Naxxar u l-oħra fil-15 ta' Lulju minn ħanut f'Birkirkara. Fil-qorti ntqal li l-mara ġiet Malta bħala perid biex taħdem fuq il-bini tal-Isptar Mater Dei, iżda tul is-snin waqgħet fil-vizzju ta' droga. Il-prosekuzzjoni qablet mad-diviża li l-mara għandha bżonn għajnuna. Il-qorti ordnat li l-mara biex tirritorna l-flus tal-oġġetti li serqet fi żmien 6 xhur.